Pavaljuni, bandalori, bnadar, flokkijiet u knejjes fil-minjatura. Dawn huma l-għexieren ta' diżinji li laqgħuna fil-kamra ta' Charlie Kawki, diżinjatur minn Bormla illi bħal kull Bormlis ikun qiegħed jistenna x-xahar ta' Diċembru mhux biss għall-festi tal-Miliet, iżda l-festa tal-parroċċa dedikata lill-Immakulata Konċezzjoni. Net News tkellem ma' Kawki rinomata d-diżinji primi tiegħu kollha magħmula bil-pinna u l-idejn fejn qatta s-sija twal jaħdem u jiżviluppa talent illi għandu xogħol ta' arti u passjoni kbira, passatemp illi waslu sabiex anke u ikollu parti f'din il-festa tal-qalb bosta. Jiena minn dejjem ċkunieti kont nkun tal-festa u hekk u dejjem kull sena dejjem joħorġu jew xi ger tal-festa u hekk. U dejjem jgħidu li eżempju nagħmlu disin ġdid tal-festa u dejjem naħroġilhom il-logo ta' dik is-sena apposta u anke Pavaljuni u hekk anke għall-Bormla ġieli għamilt xogħol ta' Pavaljuni u hekk. Dejjem jitolbuni dejjem ngħinhom għax ifhem parti mill-ewwel qed ħbieb tiegħi u pajjiżi wkoll fl-istess sena ġifieri qalbi kollha ngħinhom lilhom. Kawki stqar magħna illi f'dan ix-xogħol jinvesti ħafna ħin kif jirrikjedi paċenzja u dettalli ma bħalu bilan li dak li jpenġi fuq il-karta finalment ikun żviluppat minn artisti oħrajn. Jiġik ħsieb tittieħdu mal-ewwel għax dak bħal poeżija jgħaddilek ħsieb u titilfu. U mbagħad minn hemm tibda toħloq id-disinn li jkollok bżonn tagħmel sewwa. Ġifieri minn hemm tibda l-biċċa u mbagħad tibda toħroġ id-dellijiet inti meta tibda tiżvolġi fid-disinn tibda toħroġ id-dellijiet biex tagħti dik id-dimensjoni inti. Charlie Kawki spjega ma' Net News illi ġej minn familja illi għandha rabta mal-festa tal-Kunċizzjoni ta' Bormla filwaqt li insista illi l-ispirazzjoni tiegħu ġejja b'mod partikolari mill-artist Abram Gatt. Jiena l-familja tiegħi minn dejjem kienu mitħla tal-Knisja, kienu jerfu hekk il-familja ta' missier speċjalment. U mbagħad kont abbati jien pressu noqgħod viċin il-parroċċa dejjem il-Knisja u dejjem kon joffexxinawni l-arti li hemm fil-Knisja eżempju għaffidet u hekk u dejjem tkun tidher li hemm il-linja hemmhekk għax tfal oħra ma jagħtux każ, imma jiena dejjem moħħni hemm inħars inħuf. Minn hemm, u mbagħad hemm artist Bormlis Abram Gatt ħafna l-qalbi u xogħol għandna ħafna xogħol tiegħu u dejjem jinspirak dina dejjem ninspira ruħu fuqu li ma kienx raġel mkabbar u kien joħloq il-meravilji dar-raġel. U rrakkonta kif beda jmitt idejh f'dan ix-xogħol sa minn meta kellu 12-il sena bil-passjoni tiegħu dejjem tinġibed lejn din l-arti. Kien ikolli ħafna kważinijiet il-maħżen, naħdem fuq injam, nisbuħ, nirħama, noħloq id-disinji b'nadar u pavaljoni, allura dejjem tikber. Pal-bosta Bormliżi, Kawki insista li l-festa tal-Kunċizzjoni għalih hija kollox. Bil-kamra mimlija xogħlijiet u rakkolta ta' ritratti tal-festa datati saħansitra qabel it-tieni gwerra dinjija jiġdu dan kollu. Ta' fil-waqt l-istqar il-minkejja li ġeneralment it-temp ma tantx jippermetti għal festi esterni xorta waħdija festa li tilqa' fih dana ħafna devoti. U l-Konċizzjoni għalija kollox. Maqas naf li jiġi Deċembru l-ewwel nett il-lif kważi nħalli għal Deċembru jien għax ma mawx isbaħ minnha. L-ewwel nett festa sabiħa minnha nfisha. Għax għandek knisja l-lussu ta' knisja ma ta' sabiħ u għam id-devozzjoni u koll. Ma musta tara xalar pal ma tara festi oħra. Ġifiri għawnek, pero għanna drobek veru, ma drajniħ li għam lajru jeddet dejjem kontrik, imma aħna mdorrijin fih. Intant, u appella lill-artisti żgħażagħ sabiex ma jibżawx joħorġu jimmirħu jmiddu jdejhom filwaqt li ħeġġiġhom jissieħbu ma' każini u mħażen tal-festa bil-għan li jiżviluppaw it-talenti tagħhom. Ma tix tiddejjaq tersaq li dawn l-affarijiet jekk trid tasal, jekk veru tħobb dawn l-affarijiet, jersqu lej każini lej laqdiet tal-armar u hekk għax minn hemm tista' tiżviluppa għax inkella mhux se titgħallem għatax ħateħel u m'għandekx il-min istaqsi. Jekk ikollok il xi ħadd jifhem fuq dal-affarijiet u tgħidlu dik jurik kif ħadd titgħallimha. Hekk ħadd toqgħod ġewwa magħluq u ma tersaqx lejn dawn il-postijiet ma se titgħallem qatt għax inti ħadd teħellem. Francesco Catania, Net News.